il-banek Maltin u forsi nkun l-iktar hawnhekk qed nifoka fuq dawk li jsejħu il-core domestic banks, jiġifieri l-banek li l-iktar li huma attivi fl-ekonomija domestika, qed nitkellmu fuq 6-7 banek. Jekk wieħed jara l-istatistika, jekk wieħed jara n-numri tagħhom f'dawn l-aħħar snin, minkejja forsi l-impressjoni li jkun hemm barra, xorta baqgħu iselfu u baqgħu jikbru. Jekk wieħed jara ftit numri, preparajt żewġ figuri biex ma ninsihomx da. Imma jekk wieħed jara s-self li kien qed jingħata mill-banek Maltin lir-residenti Maltin, jiġifieri ngħidu biex il-numri nżommuhom lokali. Fl-aħħar tal-2016 kellek 9.4 biljuni euros, fl-aħħar tal-2017 9.7, fl-aħħar tal-2018 10.3. Ġifieri fuq periodu ta' 3 snin kważi 7 biljun euro żieda fis-self. Nsemmiha għaliex l-attività li ekonomika li wieħed jara hemm barra kienet qiegħda tgħaddi mingħand il-banek u l-banek naħseb li kienu qed ikunu ta' xprum, ta' conduit, ta' strument importanti li dik l-attività jgħinuha tkompli tikber. Jiġifieri dik anke biex inneħħi forsi ċerta idea li jista' jkun hemm li l-banek ma kinux qegħdin iselfu. Li jridu noqogħdu attenti huwa li minkejja li l-ekonomija tkun sejra tajjeb, ikun hemm xorta riski. U riski jaf ikunu ikbar milli nkunu qegħdin naħsbu jew nissoponu. Jiena dejjem inħobb ngħid illi bħalissa meta jkun hawn ekonomija sejra tajjeb mixja b'saħħitha ċertu feel good factor fil-pajjiż, bħalissa jkunu qegħdin jinżeraw il-problemi tal-futur. Għaliex ikollok min hija tipprova jieħu ċerti riski illi jaħseb illi iċ-ċiklu ekonomiku qatt ma jista' jinbidel u qatt ma jista' jdumu. Illi l-proprjetà pereżempju dejjem ħatibqa' tiela, illi l-ekonomija dejjem ħatibqa' tikber b'dan ir-ritmu, li t-turisti dejjem ħajbqgħu jiżdiedu, li kollox dejjem ħajibqa' dejjem imur għall-aħjar. U nafu li l-affarijiet mhumiex hekk, l-affarijiet jinbidlu, diġà qegħdin naraw anke fl-Ewropa ċertu sentiment ekonomiku negattiv f'ħafna pajjiżi u dan b'xi mod xi darba se jaffettwa anke lil Malta. Ġifieri ċ-ċiklu ekonomiku se jdum, sa jkun hemm bidla u allura importanti li noqogħdu attenti li llum ma jkunux qegħdin jittieħdu ċerti riski li jiddispjaċina dwarhom fil-futur.